Waslet sena skolastika oħra u għal darb'oħra erġana bil-problema ta' nuqqas ta' għalliema. Ftit jiem biss qabel ma jingħata bidu għal sena akademika ġdida qatt m'hemmx għalliema tal-primarja għal 80 klassi u jidher li issa din saret il-prassi ta' kull sena. Is-suppost pjan tal-gvern sabiex jimla dawn il-postijiet vakanti huwa li jċaqla għalliema paripatetiċi u dawk komplementari, iżda jekk dan iseħħ se jkun ta' detriment għall-istudenti kollha. Dwar din il-kwistjoni NetNews tkellem mal-President tal-MUT Marco Bonnici. Matul l-aħħar ġimgħat bdejna nisimgħu bis-sitwazzjoni mill-iskejjel ta' kemm għandhom nuqqas ta' għalliema. Jidher li l-Ministeru kien qiegħed jibbenkja biss fuq il-fatt li jaqla għalliema mis-servizzi li huma għalliema paripatetiċi jew inkella huma għalliema li qed jagħtu servizzi oħrajn f'suġġetti fil-primarja. U juża lilhom biex jimlew daw il-vacancies u aħna għalina inħossu li il-gvern mis-suppjana minn qabel minn kmieni, il-protokolli ħarġu tard wisq, setgħu ħarġu ħafna żjed kmieni, fuq kollox ma kienx hemm xi tibdil kbir. U kien jisħaq ukoll jippjana anke u jilqa' għal dawn in-nuqqasijiet. Issa ma nistgħux nistennew li lejlet is-sena skolastika prattikament ftit jinbagħad qegħdin b'ċirkustanza fejn għandna daqshekk nuqqas ta' għalliema. Nuqqas ta' għalliema li ovvjament qiegħed jimpatta ħafna is-servizzi fil-primarja. L-MUT qalet ukoll li qed hemm numru ta' għalliema li għadu mingħajr laptop minħabba qed jistennew li jingħataw wieħed ġdid. Għalliema li tkellmu ma' NetNews qalulna li peress li l-bettri tal-laptop tagħhom hija antika qed jispiċċaw b'laptop li opera biss għal ftit minuti sakemm dan ma jaħdimx mad-dawl, xi ħaġa li mhux dejjem tkun konvenjenti għall-edukaturi.